Minix lest li ċaqlaq pulzir għax immur kontra l-interess ta' kull taxpayer Malti u Għawċi. Dan intqal mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana meta kien qed iwieġeb lill-midja indipendenti dwar l-azzjoni industrijali li ħaddu il-bdoti tal-linja nazzjonali tal-ajru il-KM Malta Airlines 2. Il-Ministru rimarka l-azzjonijiet industrijali mill-Alpa l-Assoċjazzjoni tal-Piloti dejjem isiru fix-xhur tas-sajf. Da kollu huwa unfair fuq it-taxpayer Malti, Għawċi, fuqek, fuq daw kollha li qed jaraw dal-filmat li aħna mill-taxxi tagħna ħallasna 400 miljun euro sabiex niggarantixxu il-jobs ta' dawn in-nies. Naħseb bħala kontribwenti rridu nifqu għal din ir-reba, rridu nifqu għal dan il-bullying u jiena bħala Ministru sintendi ma nistax naċċetta dan kollu u għal daqstant se nkun qed nagħmel dak kollu possibbli. Il-Ministru Caruana spjega li hu inkomprensiv wara dak maqbul sentejlu meta bdiet topera l-linja nazzjonali tal-ajru ġdida u ħallas miljuni ta' euro biex jonora it-talbit tagħhom. Mistoqsi jekk il-kwistjoni iddurx ma' nuqqas ta' komunikazzjoni, il-Ministru wieġeb billi qal li t-talba għall-azzjoni industrijali saret is-sibt u kien hemm korrispondenza miċ-Chairman Eżekuttiv tal-KM Malta Airlines David Kurmi. Minna ħatijaj nerġa' ntenni li kieku hija kwistjoni biss ta' miscommunication ma nerġgħux noqogħdu nistennew is-sajf sabiex nieħdu dawn l-azzjonijiet. Naħseb dak iż-żmien għadda u spiċċa, irridu nħarsu l qudiem sabiex l-iżbalji tal-passat ma jerġgħux jiġru u jiena dak huwa xogħli sabiex ma nippermettix illi tal-iżbalji jerġgħu jiġru. Sa dan it-tant fi stqarrija, il-linja nazzjonali tal-ajru qalet li l-ebda titjira tal-KM Malta Airlines mhux se tħassar minħabba tali azzjonijiet industrijali. Intqal kif it-titjiriet skedati kollha tal-KM Malta Airlines kienu mistennija jsiru għalkemm dan wassal għal xi dommin fil-vjaġġi. Waqt li afżat ukoll lil passiġġieri biex jagħmlu check-in b'mod normali għat-titjiriet ippjanati tagħhom, il-linja skużat ruħha mal-klijenti għal kwalunkwe inkonvenjent li l-azzjonijiet industrijali jistgħu jikkawżaw. Sa dan it-tant fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u Restoranti l-MHRA ikkundannat l-azzjonijiet industrijali mill-Alpa konsegwenza li kkawżaw dommin fit-titjiriet fl-aqwa staġun turistiku sajfi. L-MHRA qalet li fi żmien meta pajjiżna qed jilqa' eluf ta' turisti, dawn l-azzjonijiet huma biss irresponsabbli mingħajr ġustifikazzjoni u qed jagħmlu ħsara lill-ekonomija nazzjonali. L-Assoċjazzjoni għal daqstant tenniet li din l-azzjoni industrijali jintiża biss biex tpoġġi aktar pressjoni fuq is-settur turistiku. Intqal li l-MHRA tirrispetta id-dritt tal-ħaddiema li jsemmu leħinhom iżda għandhom jagħmlu dan b'responsabilità, speċjalment fġieħ l-interess nazzjonali. Hija appellat ukoll l-Alpa biex b'mod immedjat tissospendi dawn id-direttivi u tirritorna fuq il-mejda tan-negozjati.